Tlesta restawr tat-torri tal-Wardija fiż-Żurrieq, restawr li sar mid-Direttorat tar-Restawr bis-saħħa tal-iskema tar-restawr għall-Kunsili Lokali. Restawr fuq it-torri magħruf aħjar bħala Torre della Guardia di Giorno sar fuq il-faċċati u fuq il-konsolidament strutturali tal-istruttura tas-soqfa u tal-ħitan tal-ġebel. Ma' żmien mal-faċċati kienet jidhru xquq estensivi u kien hemm deterjorament tal-ġebel, fejn kien possibbli ma saritx sostituzzjoni tal-ġebel. Id-direttur tad-Direttorat tar-Restawr il-Perit Norbert Gatt qal li ħafna ċangaturi tas-soqfa tal-ġebel kienu fi stat ħażin u l-istruttura tal-arkata ddeterjorat ħafna minħabba li daħal fiha ħafna ilma. Minħabba l-istat avvanzat ta' deterjorament, iċ-ċangaturi tal-ġebel ġew sostitwiti b'materjal ġdid. Anke s-saqaf ġie restawrat biex tiġi evitata aktar infiltrazzjoni tal-ilma billi t-torba eżistenti reġgħet ġiet invellata biex inkisbu gradjenti xierqa. L-aperturi kollha instabli ma setgħux jintużaw u għalhekk ġew sostitwiti b'aperturi ġodda tal-injam. Meta żar it-torri flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li proġetti bħal dawn ikomplu juru biċ-ċar l-impenn tal-Gvern lejn il-wirt storiku fil-lokalitajiet tagħna. Pajjiżna minn il-wirt storiku li jrid jiġi restawrat u konservat u x-xogħol tad-Direttorat tar-Restawr huwa wieħed li jagħmel id-differenza kif rajna fit-torri tal-Wardija taż-Żurrieq fejn ħdimna jitfit mal-Kunsill Lokali taż-Żurrieq u rajna dan il-wirt storiku li qabel kien mitluq jiġi mogħti l-ħajja mill-ġdid. Aħna se nkomplu għaddejjin b'iktar xogħol favur iktar restawr ta' wirt storiku f'pajjiżna. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli qalet li postijiet storiċi bħal dan it-torri għandhom jibqgħu jiġu restawrati sabiex naċċertaw li dak li ħallew ta' qabilna jibqa' jiġi apprezzat mill-ġenerazzjonijiet ta' warajna filwaqt li nkunu qed noħolqu valur ġdid fil-lokalitajiet. L-irwol tal-Kunsili Lokali fi proġetti bħalma qed niċċelebraw illum permezz tar-restawr fuq it-torri tal-Wardija huwa importanti ħafna għaliex il-Kunsill Lokali ikun qed iressaq il quddiem ix-xewqat tar-residenti tiegħu. U hekk ġara f'dan il-proġett li llum qegħdin ninawguraw.